sfortunatament, il-kellima tal-oppożizzjoni jaġlu żejjed, mela inflok ma wieħed analizza ftit biex jarraġġar ma ġarax. Naħorġu kommenti u tweets, kliem mhux daqstant f'waqtu, kliem dispreġġattiv żejjed fl-opinjoni tiegħi, kummenti żejda mingħajr ma tkun verifikajt il-fatti. U x'ir-riżulta, ġifieri l-aħbar ngħatat kien jgħid ċertu allarm, meta ma kemm xi għalfejn. Meta jiena jekk inti taqra r-rapportaġġ li sar u t-tweets li saru, wieħed kien immaġina ħarqilna l-impjant kollu ta' hawnhekk u tlifna xi 60 miljun euro. Għal-ħaġra hekk għax kienet tkun traċedja nazzjonali. Però fil-verità il-Waste Serve jaħdmu mod għaqli ħafna, għandhom esperjenza, jagħtu priorità kbira l-aspett ta' sigurtà u li kieku ma ħadmux b'strateġija u iżolaw dan il-RDF u għamluh lil mill-impjant, ma għamluhx fuq il-misbla. Kieku ma għamluhx dawn l-affarijiet, illum kien ikonna traċedja nazzjonali. Mentri għaliex ittieħdu l-prekawzjonijiet neċessarji, il-problema ġiet minimizzata. Tant it is business as usual hawnhekk.